Intlaħaq ftehim li se jwassal biex is-suldati jingħataw allowance għal ħidma addizzjonali mwettqa waqt il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Bil-ftehim li ntlaħaq bejn il-Gvern u l-General Workers Union, is-suldati se jitħallsu mill-Forzi Armati allowance ta' 10 € għal kull siegħa li jaħdmu wara 48 siegħa xogħol. Il-Ministru għall-Internu u s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela irrimarka kif dan l-arranġament se jibqa' fis-seħħ sa tmiem il-Presidenza Maltija. B'hekk il-Gvern qed juri li mhux biss japprezza l-ħidma tal-Armata bil-kliem iżda anke bil-fatti qal Abela. Il-membri tal-Armata qatt ma tħallsu ta' overtime minkejja li jkunu bosta drabi li jkunu mitluba jaħdmu sigħat addizzjonali ma' 48 siegħa fil-ġimgħa. Ix-xogħol addizzjonali mwettaq mill-membri tal-Korp tal-Pulizija li jmur lil hinn mill-ħinijiet tax-xogħol tagħhom se jitħallsu għalih skont il-ftehim tas-sena 2012. Il-Ministru Abela nnota li l-Presidenza ta' Malta tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea tpoġġi bosta responsabbiltajiet fuq pajjiżna, inklużi dawk marbuta mas-sigurtà interna u tal-fruntieri Maltin u Għawċin imwettqa mill-Forzi Armati ta' Malta u mill-Korp tal-Pulizija.